jitkellem direttament magħna li vvutajnilu l-ewwel darba 4 snin ilu. Jiena wieħed minnhom, skonti inti għaddejt it-test with flying colors u jien ħanerġa' nivvutalek nhar is-sibt. Din id-dikjerazzjoni ċara Frank Zammit għamilha fil-programm Pjazza fi Pjazza li fih ħasem il-Prim Ministru Joseph Muscat. Għal snin twal Frank Zammit kien uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista u llum ma jiddispjaċihx li ngħaqad fil-Moviment Laburista. Zammit tkellem dwar kif il-Partit Nazzjonalista jattakka lil min ma jaqbilx miegħu. Takkantonat ma' ħafna oħra ġarbuna, umiljawna, issa hekk umiljaw bniedem li ħadem magħhom għal 25 sena. X'sa jagħmlu mas-soldati tal-Azzar jekk kemm il-darba nhar is-sibt Simon Busuttil jirbaħ l-elezzjoni. Għajduni intom x'ħajamlu. F'din l-attività spikkaw kummenti pożittivi dwar dak li kiseb il-Gvern fl-aħħar 4 snin u kif dawn qed jiġu rikonoxxuti minn kulħadd. Desiree Kassar, impjegata fis-servizzi finanzjarji, tkellmet dwar kif qatt qabel pajjiżna ma' esperjenza l-fiduċja li kellu fl-aħħar snin bl-aġenziji kollha tal-klassifikazzjoni tal-kreditu itejbu r-rating ta' Malta. Kassar li nnotat is-surplus storiku li jagħmel pajjiżna irreferit b'mod partikolari għal dak li qalet Moody's. L-Aġenzija Moody's u narġa' nikkwota attribwit dan ir-riżultat pożittiv għal 4 fatturi prinċipali. Tul għoli minn taxxi minkejja it-tnaqqis fir-rati. Profitti ogħla milli previst għan-negozji. Tul fermola għall-familji. U wkoll tul li daħanna mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Anna Kalleja, id-direttriċi ta' Special Olympics Malta, saħqet li l-kambjament fil-ħajja holistika ta' persuni b'diżabilità f'dawn l-4 snin m'hemmx kelma biex tispjegah. Tixet istess li dawn il-persuni ingħataw id-dinjità u dak kollu li suppost huwa tagħhom bid-dritt. Aħna il-baġit tagħna li kien ilu għal 15-il sena tokrob. Kif tela il-gvern tal-Labor fil-gvern, il-budget tagħna it-tripla. B'dawk il-flus stajna namlu programmi iktar, stajna niftħu, tajna l-opportunità lil ħafna atleti biex isifru barra, tajnihom taħriġ professjonali. U l-Special Olympics ma kienux l-uniku niċċa ta' sport li fjorixxa taħt dan il-gvern. Id-dilettanti tal-BMX ukoll ingħataw imbottatura l-qudiem, jgħid id-dilettant żagħżugħ Karl Naja. Irrakkonta kif kien avviċina personalment lill-Prim Ministru lura fl-2013 biex hu u l-għexieren ta' sħabu wkoll dilettanti jingħataw spazju fejn huma jistgħu jipprattikaw dan l-isport. Hawn ukoll Joseph Muscat żamm kelmtu. U wara l-ewwel meeting li kelli ma' Joseph face to face, għalilna li tipu ħan iċċekkjaw fuqha u naraw hekk ma nistgħux ngħinkom biex dix-xewqa tiġi realtà. Għaddowna ġimgħat u stedina għal-tieni laqgħa ma kien ma' John Zammit li huwa l-President li beda il-BMX sa' Malta. Intaqa' magħna u nisma' aħna hekk nitilgħu aħna ntukom commitment letter u malli nitilgħu il-post ikun tagħkom. Fil-fatt 3 xhur wara l-elezzjoni, 3 xhur, iċ-ċwievet kienu f'dejna. U dawn huma biss ftit mill-eżempji ta' kif it-tmexxija ta' Joseph Muscat laqtet direttament nies minn stili ta' ħajja differenti. Eżempji li wara it-3 ta' Ġunju nistgħu nisimgħu iktar dwarhom għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.